F'analiżi li saret waqt il-programm Opinjoni, l-opinjonista Pier Portelli rimarka kif qed naraw li kull mudell li qed juża l-Gvern Laburista huwa wieħed ta' cloning tal-istess metodi li rajna fil-passat li waslu biex ħadna d-daqqa fuq reputazzjoni ta' pajjiżna. Portelli kien qed jagħmel referenza għal persuni li kienu akkwistaw l-arms li fuqha kienet ittinbena l-fabrika f'Kordin, l-istess binja li ġarfet u li ħażdet il-ħajja ta' Jean Paul Sofia. Ħadd mu jara allura illi dan huwa template ikkupjat minn tal-Vitals. Illi meta kellek nies fil-kabinet illi għamlu proposta għal dak it-tip ta' negozju mal-gvern illi għamlek senior overnight, issa din naraw il-cloning ta' din il-template ta' dan il-metodu u min jaf kemm hawn iktar. Matul il-programm fuq Net Television ippreżentat minn Dione Borġ kienu qed jiġu diskussi l-aħħar żviluppi dwar l-inkjesta pubblika b'rabta mal-mewta traġika ta' Jean Paul Sofia. Programm li matulu l-avukat Therese Komodini Kakija spjegat kif il-gvern ara fiħaddem politika li talaq ħal in-nies bla ma jassigura li jaqdi l-bżonnijiet taċ-ċittadini. Il-kwistjoni ta' l-iswed u l-abjad jekk inti qed tikkritika lili jew qed titlob xi ħaġa minn għandi li jien ma rridx intik, allura nittimbrak li int kontrija, li int kontra tiegħi, hija kwistjoni li jekk maħniex ħanbidluha se tkompli titfa' d-demokrazija f'dan il-pajjiż il-baħar. Wara pressjoni li saret mill-poplu Malti kollu, tant li mijiet ta' nies spiċċaw jinżlu fit-toroq jipprotestaw, Roberta Bella kellu jagħmel U-turn biex issir din l-inkjesta pubblika. Deċiżjoni li ħa wara li ftit tal-jum qabel kien vota kontra l-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament. L-istess inkjesta pubblika li jrid kif il-gvern ta' Roberta Bella falla kompletament fis-settur tal-kostruzzjoni u naqas bi kbir lil dan iż-żagħżugħ li ħallas bħajtu għal dan il-falliment. Iżda quddiem dan kollu Roberta Bella għadu ma tax assigurazzjoni tal-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet li saru mill-bord tal-inkjesta u sinqas ma tax timeline ta' meta se jiġu implementati ir-rakkomandazzjonijiet.